tistegu l-aħbarijiet fuq Television Malta għaddu għat-tieni parti. Fl-Istitut tal-Konservazzjoni u Restawr f'Figi tlesta restawr fuq Arazz li oriġinarjament kien fis-sala tal-Arazzi fil-Palazz il-Belt. Ix-xogħol fuq dan l-Arazz dam 8 xhur u fil-jiem li ġejjin se jintbagħat fil-Mużew tal-Fine Arts. Ferella Paċ għandha aktar dettalji. L-Arazz li sar mill-artist David Tenier u maħsub li sar fil-perjodu bejn l-1610 u l-1609 għandu bħala tema nis fil-kampanja jifirħu fl-imkien fil-fatt l-isem tal-Arazz u Peasants Merrymaking. Joseph Skiro, restawratur anzjan tal-Heritage Malta, spiega li oriġinarjament dan l-Arazz mamul mis-suf u l-ħarir kien fis-sala tal-Arazzi l-Palazz il-Belt u l-ħsara li ġarrab saret meta din ġiet mitwija. Ta' kien ġol l-Palazz, fil-fatt ma tifformax parti eżatt mis-set, imma kien hemm biex ngħidlek spazju volt umlu dal-Arazz. Dina meta poġġo hemmhekk ma kinitx toqgħod eżatt fil-post, allura twoha. Sintendi fuq in-naħata wara fejn kien motti l-inset għamel xalata. Il-proċess li sar għar-restawr ta' dan l-Arazz kien jikkonsisti f'tindif tal-Arazz, analiżi tal-kuluri li fih, ħasir b'metodu apposta u mbagħad beda x-xogħol fuq il-partijiet li sarilhom ħsara. Dan sar b'sistema li tissejjaħ patching. L-ewwel illu rridu l-għażla ta' ħaġa nqablu l-kuluri tad-drab illi ħanamlu l-patching bih. Allora, u ma naqbdux imur nixxu l-drab, il-kuluri jitimur l-kulur namlu ħahna. Waħda biex inkun nafu x-tip ta' kulur użajna, u l-kulur ħan użaw ma jiffejdjax u koll. Mbagħad, meta sar il-patching tagħha, kellna naraw kif ħan dendlu għadi. U di qabel kien tiddendel bil-ħuks biex ngħidlek li ma kienx is-sistema li qed nużaw illum il-ġurnata l-Arazzi mad-dinja kollha qed idendluhom bil-velcro. Raġuni li il-velcro ta' dendel bil-velcro inti jkun qed tiġbed minn kullum kien. Sabiex l-Arazz ma jsirlux ħsara mid-dawl tax-xemx u dwal oħra, ġi motti bi ħġieġa apposta li taħdem bħala filter kontra r-raġġi UV. L-Arazz se jkun għal wiri fil-Mużew tal-Fine Arts.